Il-pilloli out of stock jaffettwaw l-aktar il-faxxa vulnerabbli tas-soċjetà Maltija. Dawk in-nies li m'għandhomx mezzi finanzjarji sabiex iħallsu għall-pilloli tagħhom. Din it-tbatija tolqot fil-laħam il-ħaj lil persuni li jkollhom bżonn il-pilloli li mingħajrhom jistgħu jbagħtu konsegwenzi serji, xi drabi saħansitra tillimita l-indipendenza tagħhom jew tpoġġi ħajjithom f'riskju serju. Min Jannar sa Settembru, ġifieri fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena kien hemm 80 pillola out of stock. Minkejja din iċ-ċifra ngħatat b'mod uffiċjali fil-Parlament minnu nnifsu, sa Mejju li għadda il-Ministru Joe Cassar kien qed jiddikjara li ilu ħafna ma jisma' bil-problema tal-pilloli out of stock. Tal-pilloli out of stock sa fejna fina inna ma nitkellmu fuqha ħafna u ħafna żmien. F'Mejju biss, meta l-Ministru Joe Cassar iddikjara li kien ilu ma jisma' bil-problema tal-pilloli out of stock, kien hemm 54 pillola out of stock. Minn dawn 29 pillola kienu out of stock għal xahar sieħ. Fosthom l-amjodaron li jittieħdu għal problemi serji tal-qalb, il-propanolol li huma pilloli għal min ikollu l-pressjoni u tamoxifen li huwa prodott sabiex jippreveni jew jintuża bħala parti mit-trattament għal kanċer tas-sider. 14 pillola kienu out of stock għal xi jiem matul kull xahar minn Jannar sa Settembru. Fost dawn l-14 pilloli hemm il-Bromexin li jintuża min ikollu problemi respiratorji. Hemm ukoll il-pilloli li suride li jintuża minn dawk li jbagħtu bil-marbda tal-Parkinson's u anke il-Fluvastatin għal dawk li jbagħtu bil-kolesterol. Pilloli bħal warfarina tal-milligramma li jservu biex iraqqoddem kienu out of stock għal xi jiem tul 8 xhur sħaħ mill-ewwel 9 xhur tal-2012. Xi pilloli saħansitra kienu out of stock kważi tul il-jiem kollha għad-9 xhur sħaħ minn Jannar sa Settembru. Fost dawn hemm il-Menadiol sodium diphosphate li jingħataw għal min ikollu problemi fl-imsaren, it-Trimipramine li jintużaw minn nies li jbagħtu bid-depressjoni u Trifloperazine li jintużaw minn pazjenti li jkollhom problemi relatati mas-saħħa li jaffettwaw l-imġieba.